Dħalt fil-politika u fil-Partit Nazzjonalista biex inwettaq bidliet u bidliet drastiċi, determinat li nagħmel dan. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija meta l-erba' kien mistieden fil-programm Disset fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-mod kif nagħmlu l-politika li jiena rrid u rrid b'saħħa tant illi kienet anke fil-kampanja elettorali tiegħi waħda mill-għajtiet prinċipali tal-mod ġdid il-politika dan nagħmluha minn isfel għal fuq. Jiġifieri li nisimgħu n-nies, nagħtu każ xajdu n-nies u niffurmaw il-politika. Adrien Delija qal li dawn il-bidliet waslu għal reżistenza imma huwa determinat li l-bidla tkompli b'mod ġdid ta' tmexxija għaliex jemmen li b'dan il-mod jista' jqarreb lill-partit lejn il-bżonnijiet tan-nies. Iddikjara li huma ħafna dawk li qed jifhmu dan il-bżonn tant li internament l-appoġġ lejn Adrien Delija żdied. Dejjem iridu jkunu n-nies li jiġġudikaw, jiġifieri għalija il-ġudizzju dejjem finali jingħata min-nies. Issa jingħata min-nies f'żewġ ċirkostanzi fil-partit meta inti jkollok l-elettorat intern tal-partit illi sallum naħseb nifhem jew naf b'ċertezza li l-appoġġ mhux tal-li naqas imma tal-iżdied. Imma mbagħad finalment partit qiegħed hemm biex jippreżenta ruħu għal appuntamenti elettorali li dawk għadhom ma waslux u allura irridu nistennew il-ġudizzju. Adrien Delija tenna li hu se jibqa' kommess li jagħmel bidla drastika u rivoluzzjonarja fil-Partit Nazzjonalista. Ma jistax irid ikun hemm a seamless transition illi f'daqqa waħda inti tirranġa ftit jew fine tuning, jekk jien qed nipprova nbiddel l-affarijiet b'mod drastiku, revoluzzjonarju, illi minflok ikollok il-ftit ġalk mamar li jaħsbu li jafu kollox u jiddettaw huma u għalhekk kien li l-Partit Nazzjonalista tilef żewġ elezzjonijiet massiċċi. Mistoqsi jekk jibżax mill-elezzjonijiet ta' Mejju fl-isfond tal-attakki li saru fil-konfront tiegħu, Adrien Delija qal li huwa se jidħol għal din l-isfida b'konvinzjoni. Jibża min jagħmel il-ħażin, jibża min ikollu xi ħaġa x'jaħbi. Meta inti qed tagħmel xi ħaġa li temmen fiha u qed tipprova tipperswadi n-nies, inti mhux tibża trid, inti trid tkun konvint minn dak li qed tagħmel. U taħdem iktar minn qatt qabel partikolarment meta ssib ix-xkiel jew il-mewġ. Ħalli dak li inti temmen fih, tipprova twettaq. Adrien Delija ddikjara wkoll li jekk fil-Partit Nazzjonalista hemm inħoss li m'għandux jibqa' jaqdi s-servizz tiegħu għandu kull dover li jimxi mal-istatut tal-partit. Jien qiegħtaw biex nagħti servizz, jien qiegħtaw biex inwettaq missjoni, jekk ikun hemm xi ħadd li jidhirlu li dik il-missjoni jien ma nistax inwettaqha, sakemm tkun ġustifikata u n-nies li eleġġewni jridu jneħħuni dak kull proċess demokratiku. Jien la jien marbut ma' siġġu, la jien marbut mal-poter, la kelli l-karriera tiegħi fil-politika u fil-politika biss, anzi bil-maqlub, jien kelli l-karriera tiegħi, kelli l-familja tiegħi, kelli l-ħajja tiegħi. Tlaqt kollox biex irrendi servizz. Issa jekk lil min qed irrendi servizz ma jridux dak is-servizz, jiena m'għandix xi ħakma tal-poter jew xi seta' fuq in-nies, jien xogħli li naqdi, li nservi u li nipperswadi. Adrien Delija mill-ġdid insista li minkejja kull sfida jew problema personali baqa' jaqdi d-dmir tiegħu bħala kap tal-oppożizzjoni. Fost oħrajn it-tlieta, Adrien Delija kompla jiddefendi l-aħjar interess tal-poplu f'kawża li fetaħ huwa stess kontra l-beħħ ta' 3 sptarijiet Maltin mill-Ministru Konrad Mizzi.